Ġulju Baldacchino, slimis resident il-Mellieħa ta' 44 sena, huwa t-tieni vittma ta' inċident ta' traffiku fit-toroq Maltin fi żmien ġimgħa. Kienu t-tokki ta' 80 eskwer tal-ħadd filgħodu li l-ħajja ta' Ġulju nħasdet f'inċident fi triq il-Kwesta fin-Naxxar. Bl-ewwel stħarriġ li sar mill-pulizija juri li s-sewwieq x'aktar xtilef il-kontroll tal-mutur tat-tip Suzuki GSXR li bl-impatt baqa' miexi għal iżjed minn 250 metru. Aħbar li ħasdet l-mijiet b'mod speċjali li sħabu d-dilettanti tal-muturi, li fosthom Ġulju kien magħruf għall-passjoni u l-imħabba li kellu għall-muturi, tant li kienu ħafna li stqarru li ma jistgħux jemnu lil ħadd filgħodu mhux se jkun fosthom meta jiltaqgħu bil-muturi. Ġulju, eks soldat tal-Forzi Armati ta' Malta, kellu d-destin kiefer li l-aktar ħaġa li kien jos kellha tkun dik li tisraqlu ħajtu. Dak il-mutur li ma kienx ilu wisq li akkwista. Jason Farrugia, dilettant kbir tal-muturi u ħabib ta' Ġulju, ma' News esprima d-dieqa tiegħu li mhux se jkun jista' jerġa' jkollu dik id-diskursata miegħu dwar il-muturi. Farrugia ddeskriva lil vittma bħala ħabib ta' veru li dejjem issibu lest biex jgħinek. Huwa stqarr li ma jistax jemmen li sieħbu miet fl-istess triq li kien għadu kemm għadda minnha u ftit tal-minuta qabel. Għalija qed li ftħabib kbir ħafna. Ħan insija qaddi jena u konna ntaqgħu ħafna qabel mill-kara tew u daqgħa qabel ix-xogħol u daqgħa wara x-xogħol, konna klobs u telfa u telfa kbira u ħasda kbira, kont għaddej minn hemm jien tel minutes qabel nara meta jagħlqu t-triq. Jason spjega li għal Ġulju il-muturi kienu jiswew mitqlu deb u li sa minn meta xtraw l-ewwel mutur tagħhom kienu jmorru jsuquhom flimkien. Ġulju missi għadha mutur qattu. Qatt jiena aħna bil-muturi minn tfal. Qatt ma konna bla mutur. Ma tistax jgħad ġofina u jistax ikun jien m'għalhex minn ajrek ma kollu jgħid jista' jkun skuter ta' ġifieri. Ġulju l-istess huwa xogħol bil-mutur, wieħed for pleasure, wieħed forsi biex issiefer, basta jgħaġġu l-garaġġ. Però biker biker from A to Z. Kienu bosta d-dilettanti tal-muturi, ħbieb u familjari, li permezz ta' messaġġi fuq Facebook selmu l-memorja ta' Ġulju. Fosthom kuġintu Kristin, li sqarret li l-vojt li ħalla Ġulju f'ħajjita ma jista' jimli ħadd.